Insellmilkom u nistedinkom għal 95 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Kemmi qawwija għal darb'oħra bħal dejjem il-kelma ta' Ġesu ma tistawx taqdu lill-Alla u lill-flus. Mhux għax il-flus mhumiex importanti, illa għaliex kif jallimna il-qawl Malti, bla flus la tanna u lanqas tbuss. Imma Ġesu huwa konxju għax jifhem tajjeb il-psikoloġija tal-bniedem illi hemm dejjem periklu kbir illi l-flus namluhom Alla tagħna. Ovvjament mhux Alla l-veru, imma Alla falz illi jimlilna qalbna b'ħolm u b'illużjonijiet, imma xorta waħda irridu u ma rridux issa u fl-eternità iħallilna qalbna vojta. Ma tistawx taqdu lill-Alla u lill-flus. Kemmi faċli t-tentazzjoni anki għalina l-insara illi bl-iskuża li għandna niprovdu għall-familji tagħna, bl-iskuża li għandna ngħixu sewwa u forsi anki bl-iskuża illi għandna ngħinu lil ħaddieħor xi kultant nagħmlu l-flus Alla tagħna. Jieħdu l-ewwel post qabel il-ħin ta' kwalità mal-familja tiegħi. Qabel li nħaddem il-ġustizzja ma' min inħaddem. Kemm drabi il-flus u l-kilba żejda l-flus huma għajn ta' firda fil-familji, huma għajn ta' inġustizzja ma' min qed jipprova b'onestà jiggwadanja l-ħobża tiegħu ta' kuljum, kemm kbira t-tentazzjoni li l-flus jamuna u nintrabtu daqs li kieku serb li qed joħnoqna fil-kilba li jkollna aktar u aktar. Ma tistawx taqdu lill-Alla u lill-flus. Ġesu jistedinna nemmnu f'Alla illi jagħtina l-qawwa iva naħdmu għall-għejxin tagħna, naħdmu biex nipprovdu lil min m'għandux, lil dak Alla li jallimna bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu nagħmlu użu tajjeb mill-ġid li jipprovdilna. Jalla l-flus u l-ħidma għalihom ikunu triq għall-ġenna u mhux triq wiesa li taħodna fit-telfien ta' dejjem. Jalla l-flus ikunu strument li jagħtu paċi u serenità lilna u lil dawk li ngħixu u lil dawk li nħadmu u ma jkunux rabta negattiva li tibqa' magħna għall-eternità. Insellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem.